Bħalissa qed jingħad illi minn hawn sit ieħor ħajkun żvelat jew ħatkun żvelata l-identità tas-sit veru tal-kumpanija eGrant. Ħanaqsik forsi, inti taf ta' min eGrant jew forsi ta' min taħseb li tista' tkun? Stejjer illi huma kompletament fallaċi, illi huma mimlin gideb, illi m'hemm l-ebda verità fihom meta fl-istess ħin. U nwieġeb il-mistoqsija tiegħek b'dan il-mod, Simon Busuttil suppost jaf minnu l-owner, il-beneficjarju tal-kumpanija eGrant, suppost ilu jaf issa għal snin twal u qatt ma qalilna li aħna ma nafux minnu u niċċallenġaw il-Simon Busuttil biex jgħidilna minnu. F'dan il-każ kemm Keith Kembri kif ukoll Conrad Mizzi qegħdin jilħdu għal kollox li il-fatt li ġie allegat fil-konfront tagħhom li qatt irċevew xi flus direttament jew indirettament mingħand persuni fl-Azerbajġan. Kom dubbi relazzjoni li għandha banta mal-Azerbajġan daqshekk b'saħħitha? L-Azerbajġan huwa pajjiż li huwa msejjaħ bħala demokrazija ta' tkabbir illi fih il-prosperità illi hemm investiment minn kull pajjiż permettili, minn kull pajjiż illi hemm fl-Unjoni Ewropea, aħna rridu naraw l-interessi tagħna bħala pajjiż fejn jaqblilna illi l-aktar ikollna interessi tal-pajjiż, interessi nazzjonali iva.